Il-problemi li kellimtuni dwarhom 4 snin ilu, illum m'għadhomx jeżistu. Sostna dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat meta indirizza l-Kunsill tal-General Workers Union. Fost dawn il-problemi li llum saru parti mill-passat tkellem dwar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-prekarjat kif ukoll fuq il-ħtieġa li jżdiedu drittijiet bħal korpi dixxiplinati u l-pulizija. Illum il-ħolm 4 snin ilu sar realtà fosthom bil-ħolqien tal-Union għall-Uffiċjali tal-Pulizija u l-Prim Ministru stqarr li dan huwa xhieda tal-avvanz li sar. Il-Prim Ministru ħabbar kif b'ħidma bil-għaqala l-ewwel darba nżidu l-pensjonijiet u wara 27 sena nżidu wkoll il-paga minima. Dan filwaqt li fisser kif id-diskussjoni dwar il-miżuri ma setgħux isiru 4 snin ilu. Instajt niġi hawnhekk u ngħidilkom mill-ewwel ġurnata ħanżidu hekk, ħanżidu ħaġa, ħanżidu oħra. Li kieku pereżempju id-diskussjoni fuq il-minimum wage bdejnija fl-ewwel ġurnata ma kienx tirnexxi. Għax fl-ewwel ġurnata kellna qatt qiegħed jola, ekonomija staġnata, sitwazzjoni finanzjarja tal-gvern ħażina. Minflok x'għamilna, kabbarna l-ekonomija, ġibna ekonomija illi tiflaħ fejn illum il-ġurnata u hemmhekk mhux biss wasalna għal żieda fil-minimum wage, imma naħseb li il-concern tagħkom bħala union u l-mod ta' kif taħdmu intom bħala union ukoll bħala shop stewards qed jinbidel. Joseph Muscat qal li din il-ġimgħa l-Partit Laburista qed iressa proposti responsabbli u semma 2 mill-5 miżuri ewlenin li tħabbru sa issa mill-Partit Laburista. Dik tal-festi pubbliċi li nataw lura u dik ta' tnaqqis fit-taxxi. Jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja mill-ġdid fit-3 ta' Ġunju li ġej, ħaterġgħu issibu gvern illi jisma', issibu gvern illi lest li jitgħallem mill-iżbalji tiegħu, issibu gvern imma li fuq kollox iwettaq dak li iwiet u li għalhekk kien konvint li l-aqwa żmien għal pajjiżna għadu ġej.